ilni nistenna narbel undom f'qalbi kull kelma li smajta mill-fom. Klima ħassibni xtaf li ma nafx kif tista' taħbijek bħajna ma tafx. Għafda fi klimi tenni ruħi mifxula nħossni għajjin nixtieq ninata ftit żmien sabiex tilqana sewwa nixtar unsibt weġiba bejn l-ewiva nemmen fl-isteħ kif inhu qalbi muġuwa moħħi mitlu domnu lolli dar mallu ħarset għajnejha il-fuq tinġar lejn il-qdusija f'ħajja smewwija ħajsir għalek dak li hu nara u nistenna li jkun. Sbejħa la tibżax jimbiż Giuseppi ma tismax min fommi klim li nat fil-ġen ta' moħi li sab il-ken aħfir li dubju li zammejt ġo qalbi l-jim li nħossni ħlejt il-weġa fruħek naħtijin nitolbok mafra kim li kien għax ġilanġlu ħabba tkellem miegħi huma l-amar tiegħu jinħab lilek bekk ma nkunx bekk għal-kutejja ninżel fl-ar għax fint li jett li qatt mutar imbus l-ġufek fissa u l-ħin fih jammari ben id-divin min kellem li lek għalli wkoll li hu l-mistenni li l-najħol min kemm irbita eltijiet u l-nisnajħabbeb ma' smewwiet għax ġilanġlu ħabba tkellem miegħi huma l-amar tiegħu jinħatt lilek bekk ma nkunx Seħ ma jista' jħassru ħadd dak lem miktub għalina fatt u b'marti nieħdok sa millum għalkemm niż-żmien qatt jista' jdum. Seħ ma jista' jħassru ħadd dak lem miktub għalina fatt imħabti nieħdok sa millum għalkemm niż-żmien qatt jista' jdum.